l-iktar partit importanti kienu summary procedure li s-application se jisiru deċiżi 42 days u tneħħija tal-screening għal ħafna applications li qabel kienu qed idumu bla bżonn. Ħafna, ma nafx hekk fimt sew fil-presentation, imma ġifieri il-pubbliku kemm min japplika, kemm dawk li forsi jkunu qed joġġezzjonaw, kemm forsi l-entitajiet neċessarji, kif ukoll il-perit jistgħu jaraw ta' kif ikun ġej ma nafx il-binja tagħhom. Aħna s-sistema tagħna, il-sistema tal-IEBS insejħula hija open għal kull min ikun irreġistra kemm bħala objector, kemm bħala applikant u ovvjament anke bħala perit. Mbagħad la darba inti tkun reġistrajt taħdaw it-tlieta se jkollok aċċess għas-sistema fejn aħna nistorjaw l-information fuq il-pjanti, l-elevations, kull informazzjoni li tkun bagħad il-perit mal-application. Ġifieri daw jistgħu jaraw ma nafx il-proġett tagħhom kif ħajjiġi ma nafx jew. Le, ovvjament l-applikant dejjem se jkun informat għaliex aħna kull komunikazzjoni se ngħadduha kemm l-applikant u kemm il-perit. Ġifieri jekk hemmx forsi ma nafx huma ħajkollhom ma nafx idea ġifieri jekk qed nitkellmu fuq blokk appartamenti fit-triq tiegħi nista' nara dal-blokk appartamenti nista' nidħol fil-website. Yes. Kif semmejt, ovvjament jekk l-applikazzjoni hija tiegħek, taf kif inhu l-application, però jekk inti third party tkun registered objector, u mbagħad la darba tirreġistra magħna se jkollok aċċess għas-sistema kollha, ġifieri l-pjanti, l-elevations, tkun tista' tarahom u mbagħad ovvjament tkun tista' tagħmel il-kummenti tiegħek fuqhom. Ġifieri l-applikazzjonijiet hemm minn żvilupp għal ieħor kollha ħajimxu l-istess, ġifieri qed nitkellmu forsi fuq proġett ta' żvilupp fuq art mod, jew inkella jnaf fuq xi ħadd li jkollu bżonn ma nafx xi estensjoni fid-dar tiegħu ħajimxu kollha l-istess. Le, fil-fatt dik hija differenza bejn summary procedure u l-applikazzjonijiet l-oħra kollha. Li summary procedure huma xogħlijiet sempliċi, straightforward, jistgħu jiġu assessjati malajr, u allura fi żmien 42 days se jkollok deċiżjoni. It-tipi ta' applikazzjonijiet l-oħra li mhumiex straightforward, allura mbagħad hemm deċiżjoni f'100 days. Tajb ħafna, hemm meta nitkellmu dwar din ir-riforma forsi għall-applikant ħajkun hemm set ta' riformi ġodda ġifieri ħajati hemm aktar obbligi għall-applikant u forsi naraw aktar is-sem ta' dawk li jkunu qegħdin joġġezzjonaw. Eżatt, ġifieri s-sistema issa se tkun iktar streamlined, dik hija l-keyword li se jkun hemm stages fejn l-applikant jista' jagħmel it-tibdiliet tiegħu, jista' jibdel il-ħsieb, jista' wkoll jinnegozja magħna u ma' aġenziji oħra, però mbagħad la darba taqbeż dik il-milestone u mbagħad il-proċess irid jimxi. Ma nistgħux nibqgħu dejjem għaddejjin floops ta' negozjati u tibdil fil-pjanti. L-objectors l-istess. L-objectors għandhom però it-time window tagħhom, għandhom it-30 days, f'dawk it-30 days jistgħu jagħmlu kwalunkwe komment li jixtiequ. Hemm l-aħħar mistoqsija, hemm qed nara li din id-darba f'din ir-riforma ħajkun hemm konsultazzjoni ma' 11 entità. Għaliex ħassejtu l-importanza li jkun hemm konsultazzjoni? L-istess il-proċess tal-ippjanar mhuwiex tal-Planning Authority biss, hemm ħafna aġenziji oħra li għandhom sem, għandhom opinjoni u anka deċiżjoni, pereżempju Tourism Authority, toħroġ ħafna liċenzji li huma relatati mal-iżvilupp. Ġifieri għalhekk importanti li l-Tourism Authority fejn jidħol żvilupp turistiku tagħti l-opinjoni tagħha. U dawk il-11 l-aġenzija aħna qed ngħidu dawn huma essenzjali biex dejjem ikollok żvilupp ta' kwalità aħjar. Però dan irid ikun ibbilanċjat mbagħad ma' żmien. Jiġifieri aħna qed nagħtu 30 days lil dawn l-aġenziji li aħna naħsbu li huwa żmien raġonevoli biex at least jagħtu opinjoni.